Hello tfal, kif intom? Mattew li kien wieħed mill-ħbieb ta' Ġesù fil-Vanġelu tiegħu jgħidilna li wara li Ġesù qam mill-imwiet huwa qal lid-dixxipli tiegħu biex jgħallmu lil kulħadd dak li kien għallimhom hu biex jagħmlu lin-nies, jfejqu lil min hu marid, jaħfru d-nubiet, jisimgħu lil min hu bil-ġuħ u jieħdu ħsieb il-foqra. Il-prayer space li ser nagħmlu flimkien jisimha Il-Missjoni l-Kbira u ser naraw x'missjoni nistgħu nagħmlu aħna biex id-dinja ssir aħjar. Għal din il-prayer space għandna bżonn mappa tad-dinja, Biro jew lapes u post-it notes. Issa aħseb dwar dawk l-affarijiet li fid-dinja mhumiex sew. Pereżempju, ġlied jew nuqqas ta' ftehim bejn uħud mill-pajjiżi, persuni li m'għandhomx dar fejn joqogħdu, nies li kuljum jibatu l-ġuħ, il-qerda tal-ambjent u tal-ispeċi. Hu post-it note u ikteb fuqha dik il-ħaġa li tista' tagħmel inti biex id-dinja ssir post aħjar. Issa waħħal din il-post-it note mal-mappa tad-dinja. Issa flimkien nagħlqu ftit għajnejna u nitolbu l-Alla jgħinna biex aħna wkoll inkunu bħal ħbieb u d-dixxipli ta' Ġesù u naħdmu għal dinja aħjar. U kull meta inħarsu lejn din il-post-it note, ser niftakru li bħala ħbieb u dixxipli ta' Ġesù mistiedna morru fuq din il-missjoni kbira li fiha rridu nwasslu l-Imħabba kbira li Alla għandu lejn id-dinja u kull ma jgħix fiha b'dak kollu li naħsbu, ngħidu u nagħmlu. Saħħa tfal, ħudu ħsieb.